Bħalissa qed ngħixu l-ar kriżi politika mill-indipendenza l-hawn. Dan intqal fl-editorjal ta' Times of Malta ta' 3 fejn jiddomina s-sens ta' dispjaċir li f'dan iż-żmien ta' festi u ta' għaqda pajjiżna ma jistax jinsa il-kriżi politika li jinsab fiha. L-editorjal jinnota li fil-waqt li kburi pajjiżna u bitwemmin nisrani f'dan il-moment il-poplu Malti jinsab qalbu maqsuma minħabba li jisem Malta ġie mfarrak fuq sfera anki internazzjonali. L-avvenimenti reċenti li ġew żvelati jitfu l-awguri tal-miliet. Il-Times komplet billi qalet li bħalissa hemm del ikraħ fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u li dawn l-istituzzjonijiet jridu jerġgħu jibdew jiffunzjonaw kif suppost. L-editorjal appella biex bħala Maltin nitalmu minn dawn l-avvenimenti u neħduhom anki bħala lezzjoni għal-futur. Fost l-oħrajn sar appell biex tinħareġ il-verità kollha u li ssir ġustizzja bil-medja anki toħroġ u tirrapporta l-fatti ta' dak li jkun qiegħed jiġri. L-editorjal jinnota li s-sitwazzjoni preżenti se jkollha reperkussjonijiet kbar mhux biss għall-politika f'Malta, il-familji u l-postijiet tax-xogħol iżda wkoll għar-ruħ ta' kull wieħed u waħda minnha. L-editorjal iwassal ukoll messaġġ li għalkemm dan il-mument ikraħ fl-istorja ta' pajjiżna, il-poplu Malti jrid juri x'valuri ħaddan u jemmel li jista' jeleb dan il-mument diffiċli biex iġib il-bidla tant meħtieġa għal Malta.